It-traġedja ta' Bormla li ħallet ħaddim barrani mejjet u ieħor belti jissielet għal ħajtu kien eku ikraħ ta' dak li seħ biss ftit ta' xirilu fil-ħamrun. Ftit biss wara li seħet it-traġedja f'Bormla fejn raġel ta' 32 sena mill-Gambja u ieħor ta' 35 sena mill-Belt intradmu taħt it-terapin ta' ħajt f'binja li kienu qed jaħdmu fuqha, Ivana Portelli bint Mirjam Paċ poġġiet l-ewwel sibiet tagħha fuq Facebook. Ikitbet hekk. Il-bieraħ ommi, illum il-ħaddim ġewwa Bormla. U għada min. Ivana Portelli li tilfet li l-omma Mirjam Paċ meta ntradmet taħt it-terapin ta' dara stess f'Marzu li għadda, kitbet li b'dispjaċir kbir turi s-simpatija mal-vittma u l-raba tiegħu, però sfortunatament mhux qed ħossha sorpriża li reġgħet ġirat disgrazzja oħra. Juri biċ-ċar, kitbet Ivana, kif ma nbidel xejn f'dawn l-aħħar xhur biex jitranġaw l-affarijiet. Iżda pjuttost didet biss il-biża' fiċ-ċittadin Malti li b'xi mod jew ieħor imiss ma' dawn is-sitwazzjonijiet. Iża żuha qalet li l-kliem sabiħ jimlik b'kuraġġ għall-ewwel ftit ġimgħat, imma meta ma jinbidel xejn dawk l-erba' kelmiet ma jiswew xejn. Nixtieq li għall-inqas id-disgrazzja li ġrat lill-familja tagħna tiswa biex familji oħra ma jgħaddux milli għaddejna aħna. Ivana Portelli qalet li huma talbu kemm il-darba biex issir inkjesta pubblika fil-każ tagħhom. Talba li kienet saret ukoll mill-Partit Nazzjonalista. Madankollu din waqgħet biss fuq widnejn toroċ. Isaħqet li huwa propju għalhekk li qed jerġgħu jiġru l-affarijiet għax skonti ma nitalmu qatt u ma rridux nitalmu. Huwa ċar li hemm xi ħaġa ħażina fis-sistema u jrid isir proċess newtrali biex dawn in-nuqqasijiet jinstabu. Temmet tajt bint Mirjam Paċ.